Il-Gvern qed jilgħab bis-saħħa tagħna. Huwa inġust li tingħata mediċina inqas effettiva, sempliċiment għax hija irħas minn mediċini oħra. Dan kien l-appell imqanqal li għamlet li tbati mill-kundizzjoni tal-ADHD, li ma' kundizzjoni ibati minnha wkoll bina li għandu 18-il sena. F'intervista li saritela mit-Times, Rachel Spiteri spjegat kif spiċċat f'sitwazzjoni fejn qed tagħti lil bina il-mediċina li suppost tieħu. Da minħabba l-fatt li l-mediċina li tingħata hi mill-POIC hija iktar effettiva minn dik li jingħata bina. Kien propju psikjatra li rakkomanda li kemm Rachel kif ukoll bina jieħdu il-mediċina bl-isem ta' konċerta. Iżda minkejja li jingħata din il-mediċina b'xejn permess tal-iskema tal-POIC, bina mhux qed jingħata l-istess mediċina. Għalhekk qed ikollha toħroġ mill-inqas €130 minn buta kull xahar sabiex tixtri din il-mediċina għal bina. Il-kwistjoni dwar din il-mediċina ilha għaddejja għal mill-inqas 4 snin, minkejja l-Ombudsman stess kien ta' raġun lil din l-omm. U minkejja li din il-mediċina kienet irrakkomandata lil bina anke minn speċjalista mir-Renju Unit. Il-problemi bdew meta madwar 4 snin ilu kien skada it-tender li kien ingħata sabiex tinxtara il-mediċina konċerta u wara bdiet tingħata il-mediċina Xenodate u mediċini oħra ġeneriċi il-lider li huma inqas effettivi iżda irħas mill-konċerta. Skont il-policy baqgħu jieħdu din il-mediċina b'xejn dawk il-persuni biss li kienu jieħdu il-konċerta qabel ma ġie fit-tmiem dan it-tender u allura it-tifel ta' din l-omm spiċċa mhux intitolat. L-omm sqarret kif tinsab imħasba għal fatt li l-gvern bl-ġir tiegħu spiċċa qed jilgħab bis-saħħa mentali ta' persuni li jinsabu fl-istess sitwazzjoni bħala. Da minħabba li huwa verament riskjuż li wieħed ibiddel il-mediċina peress li m'għandhomx l-istess effett. B'din il-mossa l-gvern qed jażel li jixtri mediċina irħas biex jiffranka l-flus, anke jekk jaf li din hija inqas effettiva minn mediċini oħrajn. Nitnu skellem ma' Pamela Muscat, President tal-Assoċjazzjoni ADHD Malta, illi esprimiet it-tħassib tagħha fatt li jekk dawn il-persuni ma jingħatawx il-mediċina li għandhom bżonn, il-kundizzjoni jaf tkompli tigrava u ma' żmien ikollhom bżonn iktar għajnuna fis-soċjetà. Persuna li ma tħux mediċina adattata jista' jkun hemm reperkussjonijiet varji. Min ikollu iktar aċċidenti ta' traffiku, min ħajkollu problemi bir-relazzjonijiet, min ħajkollu problemi fuq il-postijiet tax-xogħol. Il-mediċina tgħin biex wieħed ikun jista' jaħseb aħjar, jaġixxi aħjar, u jkun l-iktar persuna li jista' jgħin lilu nnifsu minħabba l-fatt li moħħu jkun qed jaħdem aħjar. Allura l-mediċina hija parti importanti integrali mill-kura ta' ħafna persuni bl-ADHD. Jekk wieħed ma jinvestix issa ħajkun hemm kost iktar bar fil-futur. Apparti jekk in-nuqqas ta' mediċina effettiva taf tħalli impatt ikoll fuq il-ħajja ta' kuljum taż-żgħażagħ li jbatu minn din il-kundizzjoni. Anke żgħażagħ il-fatt li m'għandhomx aċċess tal-mediċina li għandhom bżonn, speċjalment dik li tkun long acting li slow release li tiġi utilizzata tul il-ġurnata, taffettwa anke il-mod ta' kif huma jistgħu jibbenefikaw mill-iskola u mit-tagħlim tagħhom. U għalhekk il-fatt li m'għandhomx aċċess għall-mediċina li għandhom bżonn għalihom tista' taffettwa l-fatt jekk humiex ħajkunu persuni li ħajjilħu l-miri tagħhom il-qudiem fil-ħajja. Bosta psikjatri li tkellmu magħna spjegawna li numru ta' persuni li jbatu minn din il-kundizzjoni rrappurtaw li spiċċaw marru lura propju minħabba t-tip ta' mediċina li kienu qed jingħataw. Apparti dan, it-tibdil fil-mediċina li jipprovdi il-gvern kienet qed tħalli effett negattiv fuq it-tfal kif ukoll fuq l-adulti. Da minħabba li side effects tagħha kienu qed jaffettwaw l-irqad fil-waqt li jżidu wkoll l-ansjetà.